Filli kien jiltaqgħu jiekol miegħu u issa qed jiġħad li kien ħabib tiegħu. Dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Joe Gaffarena, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami għalhekk ftit ta' xhur ilu. Jiena ġitqajt ma' Marco Gaffarena u ma' Joe Gaffarena ma' mhux. Issa li ħareġ l-iskandlu li wassal lil Joe Cassar biex jirriżenja minn membru parlamentari, Beppe Fenekadami donnu jixtieq jiddiżassoċja ruħu mill-aktar fis. Jiena minix ħabib ta' Gaffarena, jiena l-relazzjoni li kelli ma' Gaffarena kienet waħda professjonali kif ġi spjegat diversi drabi u jiena Gaffarena ma kelli ebda relazzjoni miegħu li tista' b'xi mod. Josiel Gaffarena kitbet insejt kemm il-darba wassaltek id-dar il-gargur kont tagħtek aqqas toħroġ mal-PN minnu da jew. Jiena ġaġħat u narġa' niċħod illi fl-ebda moment ma kontx il-ħabib ta' Gaffarena jew Josiel Gaffarena. Qed tikdeb jiġifieri hawnhekk. Xaħat minnkom qed jikdeb le? Iva. Permezz ta' kumment fuq Facebook, Josiel Gaffarena, il-mara ta' Mark Gaffarena, fakret lil Fenekadami dwar kemm jafu lil xulxin. Minkejja dan Fenekadami ma kienx jaf bir-rigali lil Joe Cassar. Tista' tikkonferma li ma kontx. Xewel ma weġibtnix, tista' tikkonferma li inti ma kontx taf bir-rigali li Gaffarena ta' lil Joe Cassar? Iva nista' nikkonferma. Ma kontx taf b'xejn. Mistoqsi ċirċieva rigali simili u fid-dawl tal-allegazzjonijiet li kellu relazzjoni daqshekk tajba ma' ta' Gaffarena, Beppe Fenekadami ċaħat, iżda hu jiġħad spikkat l-iskumdità tant li lanqas rid jagħti dan il-kumment quddiem mikrofonu. Tiġieli rċivejt rigali simili? Ma weġibtniex fuq din. Ġieli rċivejt rigali simili?